Aktar minn 80% tan-niskola li jiexu fl-Europa jużaw l-internet kull-jum. Ħafna minnom tfalu żgħażagħ, u ma nixxi ngħidu l-internet ħaġa tajba ħafna, imma jista' jkun perikolos ħafna wkoll. Din hija l-istorja ta' tfajla Maltija li sfat vittma tal-internet. Maja. Maja kienet tibrilla fl-iskola, kienet kaxkar il-prizes kull sena. M'hemmx ngħidu sħaba tal-klassi kienu jgħidu xi ftit għalija għax kienet brava, għax is-sur mastru teachers kienu jħobbuha, u ħadd minn sħaba tant kienu jinħarqu illi ddeċidew li jibdew jaqbdu magħha. Jaqbdu xi ritratti mill-Facebook tagħha u jagħmlu profile false. Imma l-istorja ma tiqafx hemm, b'dan il-profile li bdew jivvintaw ħafna stejjer, jivvintaw profile false ieħor ta' ġuvni jivvintati jismu Matthew Scambry u dan ta' parsi huwa l-ġuvni tagħha qed joħroġ magħha. Bdew jivvintu aktar stejjer illi da jieħu droga u qed jagħti droga lila pereżempju. Sfortunatament dawn l-istejjer jiġru kuljum, imma l-Unjoni Ewropea qed tgħin lilek u l-itfal tiegħek biex ma tisfawx vittmi tas-cyberbullying. Josie u Debora huma żewġ eroj Maltin li qed jaħdmu mal-Unjoni Ewropea biex inti ma taqax vittma tas-cyberbullying u jekk waqgħajt jaħdmu biex jgħinuk toħroġ minnha. Jiena naħdem mal-Aġenzija Poċ u fih dan l-Aġenzija Poċ ilna dawn l-aħħar 9 snin noperaw din li nsejħula Internet Helpline. Internet Helpline li għandha wkoll isem ta' B-Smart Online. B-Smart Online għax ovvjament is-servizz jipprovdi metodu kif in-nies jistgħu jikkuntattjawna biex jisaqsu għal-għajnuna fuq abbużi li jiġru online, li jiġru fuq l-internet. Jiena xogħli huwa li nikkoordina Safe Program li huwa programm ta' prevenzjoni li jiġi offrut fuq il-postijiet tax-xogħol. Dan il-programm li jiġi offrut minn Aġenzija Set għadha l-aħħar 23 sena u matul iż-żmien ilħaqna il fuq minn 25,000 impjegat ta' livelli differenti. Waqt dawn il-programm propju nofru sessjonijiet kemm il-management u anka l-impjegati fuq diversi temi, fosthom fuq l-użu ta' sustanzi, fuq l-lob tal-azzart, imma kif ukoll fuq l-użu għaqli tat-teknoloġija. Grazzi għall-appoġġ tal-Unjoni Ewropea, persuni bħal Maja jsibu s-sigurtà kuljum fuq il-mezzi tal-internet madwar l-Ewropa kollha. Kuljum fl-Unjoni Ewropea hemm eroj ordinari li qed jagħmlu affarijiet straordinarji bħal Josie u Debora biex jipproteġuna.